ftit jinbiss il-bot mill-budget il-Partit Nazzjonalista ħareġ PowerPoint presentation bi ftit slides flok ippreżenta d-dokumenti jew ta' qabel il-budget. Il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech u 3 kelliem oħrajn ippreżentaw affarijiet riċiklati mill-programm elettorali tas-sena l-oħra li dwaru ħarġu numru ta' verżjonijiet. Fost il-kelliema ta' Bernard Grech tkellem ukoll Jerome Caruana Cilja li sena l-oħra kien l-awtur tal-pre-budget document imlaqqam bħala mess deskritt mill-medja indipendenti bħala tgerfix. One News staqsa lill-Kap Nazzjonalista jekk is-suppost viżjoni bi ftit slides fuq il-PowerPoint presentation hix minflok il-pre-budget document. U aħna m'għandniex għalfejn nistennew pre-budget document. Bernard Grech kompla juri n-nuqqas ta' tħejja tal-Partit Nazzjonalista f'eżerċizzju importanti għall-pajjiż bħalmu għall-budget. Aħna nemmnu illi din mhijiex biss kwistjoni ta' pre-budget document f'dan l-istadju pajjiżna. U jekk fil-programm elettorali tiegħu kien skomdu għax kien mimli żbalji u verżjonijiet differenti, hekk ukoll għamel issa Bernard Grech. Meta tippreżentaħ Dr. Grech il-pre-budget document? Għandna pekka u hekk 3/4 minnu fuq il-fatti kif huma bħalissa. 9 slides intom biss tippreżentaw pre-budget document. Grazzi ħafna tad-domandi tagħkom. Meta tippreżentaħ Dr. Grech?